30 sena ilu l-maestro Dominic Gallia nawwel envelop lil Herman Bonaci bil-melodija maħsuża minn kompożitur maħbub, Paul Arnaud, li kompona l-mużika l-kanzunetta oriġinali Ċetta from Valletta. Kienet melodija maħbuba ferm li kienet tintlaqa b'entużjażmu mill-ġema meta interpretata mit-siju ta' Bonaci nnifsu, Oscar Lucas, li kien ikanta ma' kull opportunità. Herman qal li meta waqaf jaħdem produzzjoni ta' televiżjoni irħiela bruħu ġismu għat-teatru bit-tir li jiżviluppa l-kanzunetta Ċetta from Valletta fi musical. Nibtet f'moħħu l-idea storja romantika li eventwalment kienet żviluppata fi musical mill-kittieba tal-iskript Frida Kawki, b'karattri vibranti li jirriflettu l-atmosfera tal-ħamsinijiet fi strada stretta li kienet il-mekka tad-divertiment fil-kapitali. L-istorja timxi lejn il-Cafe Premier li kien stabbiliment prestiġjuż fil-qalba tal-Belt u ħolma ambizzjuża l-kwalunkwe kantant u mużiċista stoffa. B'kombinazzjoni Herman jgħid li għandu wkoll memorji awtentiċi msejsa fuq il-Cafe Premier għax is-sit tal-istabbiliment fl-40 u l-50 kien nannuh stess. Irrid nagħmel musical spettakolari, ġifieri dik il-laqta mużika fejn ħanaraw il-band live. Irrid il-band tkun on stage. Kif tista' tara illi l-band hija on stage ħatkun magħna, għandek is-sfin, għandek ir-reċtar u din ċetta wara ħafna snin tajniha storja ta' mħabba. Il-karattru ta' Ċetta li hija mill-Mandraċ, personalità stupenda li kapaċi tikkomunika ma' kulħadd rispettivament mill-klassi soċjali, huwa interpretat minn Laura Bruno. Tfajla li tgawdi popolarità fil-Belt, ikolla avventuri u vjaġġi li laqgħuha ma' qatt ta' karattri koloriti. U dak iż-żmien kien hemm klassijiet ta' nies. Aħna hawnhekk ħankunu qegħdin nissimbolizzaw in-nies tal-Mandraċ u wkoll in-nies ta' Taslima fejn ħajidħlu wkoll baronijiet, baronessi. Madwar 50 persuna qed jieħdu sehem fil-produzzjoni fit-Teatru Manuel, bisfin u kant fuq stil jazz u blues, imsejsa fuq 17 il-kanzunetta oriġinali, interpretati minn orkestra live fuq il-palk, b'disa mużiċisti mmexxija mill-maestro Joe Brown, il-lirika ta' Joe Julian Farrugia, koreografija ta' Eldridge Saliba Kurmi.